Ġezmont Muljet jgħid li ma vvutax għal Lorenz Gonzi għax jemmen li dan ma kienx il-metodu li bih kellhom jiġu indirizzati il-kwistjonijiet li qajjem Franco De Bono. Li ma sitwazzjoni laħqet il-qofol tagħha meta De Bono stjena fuq mozzjoni ta' sfiduċja li resqet l-Oppożizzjoni fis-26 ta' Jannar bil-Gvern jitlef il-maġġoranza fil-Parlament. Muljet isemmi l-akkużi serji ta' Franco De Bono li s-sistema Gonzibijen hija dominata mill-klikek u jisħaq fuq il-bżonn ta' gvern trasparenti. Id-deputat ieħor nazzjonalista li ma vvutax għal Lorenz Gonzi, Jeffrey Pulicino Orlando, jgħid li ma qabilx kif Gonzi ddeċieda li jsolvi kwistjoni li nqalat fil-Parlament. Pulicino Orlando enfasizza li ma vvutax bażla tiegħu u mhux għax kien ma jiflax kif sostnew rapporti li deru fuq il-medja. Iż-żewġ deputati nazzjonalisti iżda qalu li lesti li appoġġjaw lill-Prim Ministru fil-Parlament. Waqt il-programm TVAM, Marta Sportelli, l-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, qalet li immedjatament wara l-konferma ta' Gonzi bħala kap tal-Partit Nazzjonalista kollox sar business as usual. U mill-ewwel reġa' business as usual ejja ħanaħdmu. Minkejja kritika kontinwa minn deputati nazzjonalisti stess, Marta Sportelli tajt li l-Partit Nazzjonalista dejjem sema lil poplu. Ton, ma naqbilx miegħek. Bħala Partit Nazzjonalista u bħala Gvern ma konniex qegħdin nisimgħu l-poplu. Sportelli tajt li finalment it-test ser ikun fil-Parlament. Finalment il-punti kruċjali, il-mument kruċjali huwa meta jiġi anke biex jittieħed il-vot.